Merħba u nilqawkom għal The Malta Barbecue League. Illum ħanamlu dik li l-Ingliżi jgħidula sudden death. Jiġifieri xi ħadd minn dawn l-erba' finalisti illum ħajqaf hawnhekk u mhux ħajkompli għaddej għall-finali. Sander! Rajtu fejn hu l-ġurdien? Int kont li qed tnaqqar? Ejja law. Int kont li qed tnaqqar li kelem u l-ġurdien, Ejja. Titkellimx bl-ikel bħal hekk ejja. Prime time, mhux tab xejn ma jtunix iktar prime time s tagħmilli hekk. Isma' minn titkellem laqas bla hekk għalax ma naħseb li ħarod sugu. Ħanispjegalu jien. Sinjuri, minn hawn ftit ieħor l-erba' finalisti tagħna ħajidħlu fil-minimal kit tagħna ħajjażdu l-ikel ħajjiġu hawnhekk ħajjippreparaw platt skont it-tema li ħankunu qed nagħtuhom u mbagħad ħajkunu qegħdin jiġġudikawhom biex wieħed minnhom ħajqaf hawnhekk. Ir-rebbieħ ħajjirbaħ din il-medalja. U daw ir-regali. Ejja, għal xi ħaġa. Il-premju finali jinkludi kċina ta' barra inkluż il-barbecue u aċċessorji provduti minn Bull Europe u kompluta bl-irħam grazzi għal Chini Marbles valur ta' 15,000 euro. Mejda magħmula kompletament bil-irħam valur ta' 3,500 euro grazzi għal Chini Marbles. Sistema ta' reverse osmosis grazzi għal Bridgepoint valur ta' 400 euro. Hamper ta' ħud grazzi għal Azzuffar Fisheries. Hamper ta' laħam grazzi għal Churchill Butcher. Hamper tal-Hind grazzi għal George Borch Limited. Voucher għal prodotti Secotex grazzi għal Flamingo. Hamper ta' xejjes grazzi għal Maffimex. Hamper bi prodotti Fiorucci grazzi għal Attard & Co. Hamper ta' xorb grazzi għal M. De Mayo Wines & Spirits Limited. Għażla ta' prodotti Mighty Nuts grazzi għal M Brand. Fl-Ixkun Limited Edition Gran Cavalier Sirag Jeroboam grazzi għal Emanuel Delicata. Il-valur totali tal-premjijiet u tal-fuq minn 20,000 euro. Minn hawn ftit ieħor ħankunu qed naraw dawk il-kċejjen jintlew bil-finalisti tagħna, ma sfortunatament wieħed minnhom illum se tkun tal-aħħar li se jsajjar fuq il-barbecues tagħna. Mela nibdew? Nsaħnu l-barbecue, sinjurijiet, ħol fl-arena tagħna ħatħlif Marlon wieħed mill-Pit Boss Duo. It-triq għal-finali as-such ma rridix twila ħafnax dejjem sorpriża wara sorpriża wara sorpriża. Issa naħseb iktar naraħħa twila sal-finali il-biċċa li fadal. Konfidenti hija li navvanza ftit ieħor. Ovvjament il-kompetizzjoni tqalet imma naħseb konfidenti li navvanza ftit ieħor. Dak li fadal mill-Master Griller Sinjuri għalikom Daniel! It-triq għal-finali jifhem kienet pjuttost twila, ta' gost, ħadna pjaċir, ġifieri, kellna sorpriżi, ma' wekka din illum, ġifieri, issa naraw. Ifhem jiena nemmen li biex wasalna saw, sinjali li hemm xi ħaġa qed nagħmluha tajjeb, ġifieri iva konfidenti li nista' nibqa' għaddej fir-rounds li ġejjin. Ovvjament il-kompetizzjoni hija jibsa, ġifieri u diffiċli ħafna. Wasalna sawnek ukoll kuntenti, imma ovvjament jgħan nipprova dejjem immur iktar l-qudiem. Hu Marlon, Ray George s'issa tgħid li l-Pit Boss Duo baqgħu duo sal-aħħar. Tajjeb ċabċipa lil Ray George. Għal-finali qiegħda xejn twila fis-sens bħala programmi xejn tkun qed tissajjar u hekk inti jgħaddi, issejja tirma malajr. Imma sakemm tasal finali tgħid eżempju li jmiss ħanaddi x'ħajġri taraħħa naw. U fl-aħħar biex jipprova jżomm l-unur tal-pirrone fuq għandna lil Mawra! Wasalt sawek kważi għaddit malaj ħafna, però triq għal-finali pjuttost naħseb ħanara etwal għaliex tista' tgħid li issa huwa vera diffiċli. Konfidenti li ngħaddi jiddependi xejdilna biex insajru x-xeff għaliex ovvjament hemm ċertu affarijiet li naf insajrhom iktar minn affarijiet oħra, jiġifieri jiddependi minn ħafna fatturi. Taf li dal-lejla stajt norqodda.
X'ġrali. X'għad naħseb? Jekk ġejb xi nittinata, għasirt nismaqqa bis Anzi, fuq 4 irġiel għad naħseb. Fuq 4 irġiel. Da x'fantazija għandek, sorry. Fuq daw l-4 irġiel. Iktar u iktar issa li sirt nafu. U mhux fuq is-seks, għad ngħid jekk jirbħu daw. Eżempju jirbaħ jien naf ħalli ma ħares lejħat. Dak. Ħares lejh. Mela dak. Jew dak. Tajjeb. Jaqsmu bejniekom ir-rigali. Mistoqsija tajba, għandkom xi pjan? Ġab ftehmin. Ara, x'konfidenza u intkom. Eżempju, ġab min jixtieq il-mejda bil-fors. Ma mejda tiqasam ukoll ta'. Taqsam ma tagħmel freġġel. L-ewwel biex biex inġorra, mbagħad kif taqsam. Jiena naqsam miegħek kieku. Anka jekk ikun naħseb kikun irbaħ jiena anka tkun lajt. Vera xittini, mejda? Le, jekk ikun għax diġà ħdimt f'moħħ. Il-barbecue hija. Lek ikun lek intik il-medalja jiena nżomm ir-regali. Imma għandek rekordju sabiħ. U ejja toqgħodx tuħu għalejk ejja ħanajtu x-xef. Sinjuri, parteċipanti għall-finali li ħadd tiddetermina min ħajibqa' u min ħajitlaq. Nilqaw ix-xef! Sinjuri, għalikom Marvin Gauci! Kif aħna, xef? All right. Xef, Warajk, ħanodu kal-drink, ejja. ħanodu kal-drink, ħana. Tlaqna. Mela, jiena Marvin Gauci, għandi 42 sena. Illum il-ġurnata inni fil-industrija minn meta kelli 13 sena, kont naħdem fil-kċejja minn meta kont vera żgħir. In-namur ta' kċina ġie minn meta kont żgħir mal-familja tiegħi, in-nannu tiegħi kien furnar ħal-qormi, Zepp il-kanċ. Kont nara l-ommi sajjar u kien jinteressani ħafna ukoll l-ingredienti li tkun qiegħda titfa' fid-dix partikolari li tkun qiegħda tagħmel il-mama. U minn hemmhekk bdiet beda n-namur għalija għall-kċina. U minn hemmhekk ovvjament illum il-ġurnata għandi 7 ristoranti, 5 Malta u 2 barra minn Malta l-Ungarija. Naħseb illi kienet triq eċitanti u interessanti ħafna. U naħseb illi llum naħseb illi mhux wasalt hawnhekk, però nixtieq ukoll nikber iktar fis-settur. Marvin, kif inti? Mhux ħażin, tajjeb ħafna, grazzi. Aħna orrajt u kuntenti li inti qiegħed hawnhekk magħna. U jien kuntenti li qiegħed hawnhekk magħkom ukoll, ta' tidher vera tajjeb int. Issa jien qed narak naqaru x-xan, issa jew bix-xemx jew ma nafx. Xi kedda li kelli fix-xemx. Smajt li kellek xi kedda. U ħanafrilek drink. Se tagħmilli. Ħalli f'idejk jien. Marel, jimpressjonak. Kemm fast, man. Jimpressjonak. Naħseb kien lesti. Mhux, Jien nissuspetta mill-ewwel ġurnata. Taqbadni l-iktar, meta jkunu ġejden hemmhekk fix-xogħol. Ġeġatli. Kien. Għalhekk ikun jab sejjedu. Ejja. Isma', Marvin, ma neġa fejn ngħidu irbaħt ħafna drabi unuri kemm għalik kemm għar-restorant tiegħek. Imma kemm importanti li xef jibqa' jiċċallenġa lil nnifsu biex kemm jista' jkun jibqa' tajjeb. Jien naħseb illi fil-ħajja f'kollox mhux ġast biss xef illi tkun ikollok dak il-mindset illi inti dejjem trid tagħmel l-affarijiet ovvjament. Top. Mhux hekk. You're only as good as your last performance. Vera. Ma fej jidħol iktar tgħid mara lista taqbad tivvinta iktar li kellha kemm jeżisti mhux hekk dejjem jivvintaw. U jibqgħu jivvintaw. Illum il-ġurnata il-teknika u l-inġinerija. Forsi l-affarijiet biex taħdem u hekk. Illum faċli biex tagħmel prodott tajjeb. Illum hawn l-equipment. Fil-fatt tafx niskanta, mhux biċċajt. Meta tmur ġo restorant u ma jkunx daqshekk tajjeb, tajt l-ingredjenti. Fimni daw affarijiet mbagħad hemm l-aspett uman, tifhem, jiġifieri għandek il-ħaddiema li jkunu qegħdin l-istaff u t-tim tal-kċina
illi da tiġjom ġurnata ħażina tiġri u Jiena naf wieħed illi darba Budapest ġratlu ċitu ġurnata ħażina. Eżempju li mhux waħda ħażina. Ħadna morna ndu ħadna vera pjaċir Budapest morna ndu u daqqa tidawwerna hekk u darba tajnih sfida illi sakemm iddur dawra. Dik it-tieni sfida, l-ewwel sfida kienet li nsajru fuq il-ferrovija. Huwa minnija. Huwa minnija. U t-tieni waħda li sakemm iddur ġiex dawret il-Ferris wheel sajrina xi ħaġa mhux Għamil dwar program. għall-programm għal U l-kamera men fettillu waqt li qed jieħu da. Tinħoss naħan ir-remetti. U jien tant kemm tħaktu kien hemm x'ismu. Kunti li ġraħ Rodni. Beda jitħak Rodni u d-daħka tiegħu, bid-daħka tiegħu tgħix kemm tħakt jien. U tant kemm tħakt illi l-ossiġnu ġomma kif Tatu jisu nofs ħażin. U kelli l-plat plastik u daqqa waħda. Inqum u nara daw mhux jien bid-dak, il-plat mal-art. Taf minn ħasta ġeblikta. Mux jissajjartu, Freehand. Sevice, jiġifieri il-ħut sajjarnieh blaċtu tal-lumi u tal-ċit u tal-ċitru. Taf minn liktar l-iskanda tal-Ferris wheel kif raw il-King Prawns. Fil-kabina tagħhom imma. Ma kien tħak dakinhar. Ħanejdlek l-unika żewġ tidrabi illi vera sturdejt bid-dak. U vera tagħna. Int lift minn sensija, ta' sa. Fimni, m'għandix Xin tisma' l-Rodni jitħak. Da, sek tinfa'. U d-daħqa ta' Rodni partikolari. Isma' Mar, illum ovvjament jgħataw f'ambitu differenti, ambitu naqra serju, so trid b'xi mod taqla l-web mill-kompetituri tagħna. Kemm importanti illi anka jekk jinsertawlek min naf bħalma jista' jkun jinsertalhom illum, forsi ingredienti li mhux daqshekk tista' tagħmel affarijiet bihom. Li xorta tiffoka tipprova toħroġ b'xi ħaġa tajba. U importanti ħafna, jekk mhux tajjeb għalik, mhux tajjeb għat-tlieta l-oħra, jiġifieri dak hemmhekk l-ejem sejrin qed tifhem. X'jiridu jagħmlu biex jimpressjonawk? Jiena naħseb illi jekk xi narhom jaħdmu u nara il-mod kif qed jaħdmu, il-mod kif qed iżommu l-station tagħhom, il-mod ukoll kif qed iżommu n-nar u kif ħajsajru ċertu ingredienti. Kollox jgħod Dawk hemm ħafna fatturi. Mar, tlaqna jgħanik xfulhom u jibda dak tiegħek issa. Dak u għandek liħor rajtek taħbi, ejja miegħi. Mela Mar, wasal il-mument biex tkunu tafu. Għamli li waħda. Wasal il-moment biex ikunu jafa xi hawnhekk nidorok idejja x'di l-isbaħ biċċa tara l-uċuħ hekk jinbidlu. Mela, malli tolli daw se jkunu jafu x'iridu jsajru llum. Xejdula di? Glox. U sinjuri, araw daqsxejn xa naqra inti għantik l-unur. Daw ħajsaru l-breakfast? Breakfast. Issa inti tal-breakfast. Inta l-breakfast. Imma. Ara vera, iridu jimpressjonawni, Bija konġej, mela Marvin għal minn forsi mux daqsek mitla tijaw, imma li kella li huwa format arti, mux hekk? Ma mux bizzet li eżempju t-tini majjal, imma jrid ikun majjal mamul bċertu mod li timpressjonani. Ġifieri għandkom biċċa xogħol xi ħaġa vera ovvja li huwa l-breakfast irid jiġi f'xi ħaġa impressjonanti quddiem ix-xeffun li għandna likom illum. U bħas-soltu naf li kont tistennew din hija ċ-ċajta tiegħi tal-lum. X'tgħid li l-mara kull darba li noħdilha il-breakfast fis-sodda? Ġibu l-pulizija taħal ħallil! Għax qatt ma noħodula. Merħba lura fuq The Malta Barbecue League u jekk għadkom ma fastux like fuq il-Facebook page tagħna, qafsu like u waraw il-kontenuti li nitfgħu kull ġimgħa. Barra minn hekk għandna wkoll website. Il-website issa hija armata u fiha għandkom issibu l-ċuħ ta' daw l-erba li baqgħanna għaddejjin l-oħrajn maqtuajn, ma nafx għamil sew jew le. Biex isu dak li jkun ma jitfixkirx minn għadu jilagħbu le, insomma u jkun hemm ħafna iktar informazzjoni sewja f'din il-website, ġifieri idħlu fiha. Nista' nafas tal-darba jien, anka n-nies erduni fuq Facebook. Diġà nħraqt l-aħħar darba, aħjarli. Għajt. Aħjarli għax nħraqt. Naqta. Naqta u fer. Għalija, it-tinijent. Għalik, tinijent. Bum. Bam. Bam. 4. 3, 2, 1, tlaqna! Fortej, jek. Ek tiġi u massaħalli u ħajsajru, da?
Mauro, il-pjan għanzi nibda minn qabel. X'ħassejt kif għadnilkom li breakfast? Ifhem, breakfast normalment meta nagħmlu ta' malaj, li ġifieri llum nagħmel naħseb nipprova l-iktar breakfast Mirqum. elaborat forsi. Għax is-soltu salzet, bacon. Għasek, jew toast ta' malaj. Toast u jħammur. Illum, x'għandek f'moħħok li tagħmlilna? Mela, ħanamlu għandi salzet ġol barbecue, ħanużah biex nagħmel bħal pancake bil-patata, ġifieri. Il-patata jiswa tisir is-signature tiegħek, u ġvera. Tista' tidħol f'ħafna dishes. Il-patata min ċertu kux ħanamla bil-breadcrumbs jew le, probabbli ħanamel waħdek u waħdek u nara li mtoħroġ l-aħjar. Ġvik ħanamela fil-qieħ il-pancake bil-patata, il-petti tal-patata. Mbagħad fuq ħanamel guacamole paste magħmul mill-avokado. Mbagħad ħanipprova nagħmel salmon wrapped in parma ham u l-oħra in bacon, l-istess. Kullu żewġ options? Ħanara waħda li ma toħroġ Ġifieri mhux l-aħjar. bil-fors ħatippreżenthom it-tnejn. Le, waħda ħnippreżenta. Ħatgħalem l-aħjar. Mbagħad għandi wkoll ħanagħmel stuffed mushroom bil-baked beans. U fil-wiċċ qatt ma għamilta ħnipprova nagħmel poached egg. Issa naraw. Good luck, naħseb għandek pjan ambizzjuż. Jekk alla jrid jiġi kollox tajjeb. Issa naraw. Issa naraw, fidejk. Raw Daniel. X'qed tagħmlilna Mela, bħalissa qed nagħmel pineapple wrapped in bacon. ċaġa friska naħseb u ċekkal Iva. filgħodu. Eżatt, beħsib nagħmilhom naqa' honey glaze ukoll għal fuq il-barbecue biex intu għandik it-toma tal-barbecue ukoll. Il-breakfast inkwitak, Ħasadni naqa' biex ngħid il-verità. ma kontx qed tistenna. Le, ma ġed nistenna breakfast, so kelli nivvinta naqa' affarijiet derendin, ovvjament biex Jiena nemmen illi ħajkun l-iktar breakfast illi ħadna tajt f'ħajjitna. Iva, vera. X'taħseb? Naqbel. X'għand iktar? Għand nara Mela. il-guanciale? Iva, ħanamel element ta' carbonara wkoll, għandna il-bsieten, ħanamel naqa' carbonara ġifieri nabat il-guanciale, ħansajru nitfgħu wkoll naqa'. Jiena naħseb ħadd tipprova tirrepeti xi ħaġa li vera ħadmitlek u xek. Darba użajna iwa Morna tajjeb l-carbonara ħafna. u morna tajjeb iva. So, jaff, ovvjament, imur tajjeb ukoll illum. Sa naraw. Good luck. Thank you. Rej, Għajt għandek. x'inti tagħmel għajli lili? Ma. Qatta il-ħobs bħal qatt ma rajtu jitqatta qabel. Ma bħalma tala fil-xismu, bħalma tala l-item tal-lum kienet breakfast. Menx specifiku, ġifiri tista tamlu minn fejn trid. Jiena ħani prepara daqxejn ħobs tal-Malti mixwi, Sewa, fuq ħajkalli l-smoked semin. sewa. Jekk jirnexxi dejjem ħajkolli poached egg fuq. Ukoll. Ija, u daqxejn sos għal fuqu. Apparti jekk ħajkalli daqxejn patata max bħala bejz, ħajkalli żewġ tipi ta' sausages imsajrin mod differenti. Ħajkolli xaħxiex ikun fil-barbecue glazed bla selowek. U daqxejn gravy għal fuq il-sausages. U taħseb li għandek dik ix-xi ħaġa biex timpressjona l-xef? Għax da diffiċli għax jatlanna l-lum. Emmedin, u bil-determinazzjoni u taħdem pass naħseb naslu. U fl-axar mill-axar il-palat, prezentazzjoni u kollox, u mbagħad naraw xieġri. Ġidek. Għallik għax għandek ħafna x'tagħmel isek. Marlon, qiegħed eżatt wara d-Delta Hook u Hook Ija. jisu għandu pjan komplikat sewwa. Ija. Tiegħek, meta smaj breakfast, ovvjament, du għal-affarijiet tradizzjonali, x'għandek tradizzjonali fih? Ifhem, iktar minn xi tradizzjonali li nagħmel hija l-idea ta' breakfast muffin. Imma ovvjament ħanuża bakett, imma ħanuża żewġ temi differenti. Ħani waħda li hija daqsxejn Mexican, ħanuża chorizo, ħanuża guacamole, daqsxejn pico de gallo. U l-oħra tkun isa deconstructed breakfast sen sejħu lajk, għax ħanamel scrambled sausage, ħanamlu mill-mince beef,
għandi xi mushrooms ħanamel omelet, imma ovvjament mhux ħajkun il-breakfast tradizzjonali. Tipiku li bżonn għax da x-xef mhux ħej tradizzjonali, ġifieri. Le, m'għandix dubju. Ma nistgħux intu ħaqata b'xi ħaġa b'xi scrambled egg, eżempju biss. Le. Kif qed tħossok imma? Għandna ċans? Fimni, jien qatt ma ġejt bittej li niġi biex ninqala. Ma dejjem għaddejt, Għalhekk ġifieri ħanamel l-almu kollu. Kompli, għalik taħdem. Thank you. Mar, xef attent li qed jieħu noti wkoll, prosit. U aħna xtaqna lejlek illum, Mar. Għax breakfast hi ħaġa komuni. Imma inti meta tiġi għandek anke Daniel sammartuhom il-daw. Iwa, Hekk tiġi għandek eżempju nordna ħuta. Il-ħuta ma tkunx mod tradizzjonali, kollha dik xi ħaġa speċjali. Naqa' twistu. X'jista' jagħmlu daw? Fi breakfast boring biex ikunu speċjali għalik bħalma tagħmel int. Jiena naħseb illi qegħdin jagħmlu xeffijiet jidher milli smajt s'issa jidher illi diġà hemm ċertu rol ta' kreattività. Hemm 2-3 minnhom illi diġà jidhru illi għandhom daħlu. Qed jippruvaw impressjonaw, kell pressjoni hemm. Magħhom kemm il-darba mort għandu rid nagħmel xi ħaġa speċjali. Warek xtaqna lilek Jiena naħseb illi qegħdin jagħmlu naħseb illi jekk joħroġ ir-riżultat naħseb illi Ħassasik mistoqsija importanti imma inti bħala l-persuna li ħadd tiġġudika. Għax għalkemm qed ngħidu isma' jridu jesperimentaw kollox, irid ikun hemm ċertu elementi li mal-breakfast boom jiġuk f'moħħok x'inhuma dawk l-affarijiet li qed tistenna li tara fil-platt imma. Hemm minni ħawwatni, però jiena naħseb illi jekk ikollhom il-kreattività, it-toma u l-presentation tajba għandhom joħorġu tajjeb. Imma m'għandux ikun hemm eżempju l-bajt, il-bacon, is-sausages dawn huma l-elementi tal-breakfast. Fimni, dak huwa tradizzjonali. Issa jiena m'iniex tradizzjonali. Mela l-breakfast tal-Marvin irid ikun. Tagħmilli xi ħaġa kompletament differenti. Però kien hemm wieħed mill-kontestanti illi huwa Daniel illi semma li ħajamel carbonara baguette speċi li huwa quite interesting u mbagħad kien hemm anke ma titilfikx li carbonara ħadħod għall-breakfast. Ma tilfikx. X'fih il-carbonara? Bacon, X'irid ngħidlek jiġifieri mal-ewwel Daniel mal-ewwel mar fit-triq tajba. Kieku inti ġejt preżentat b'di sitwazzjoni u l-ewwel ħaġa li għamil dawwartek il-pantry biex tara x'għandna. Hekk xi idea li xkont tagħmel inti? Jiena naħseb illi kont nibda bl-element forsi ta' xi ħaġa nati. Qed tifhem? Xi ħaġa nati. Illi kien hemm skos nuts hemm ġew. Nivvinta xi ħaġa jien naf jew tivvinta tipo ta' baba ganoush imma bil-nuts u bil-yogurt, qed tifhem tipo ta' xi ħaġa. Però ovvjament titisservija fuq tipo ta' hemmhekk rajtilhom il-baguettes u għandhom ċertu affarijiet. Jiġifieri huma għandhom biex jaħdmu. Staw jippruvaw jagħmlu għandhom sija ċans kif darba għamlulna il-gnocchi tal-patata. Ġiri, nexxilhom. U sajrom fuq il-barbecue. Il-gnocchi tal-patata tagħmel sija, tifhem ma mhux li tagħmel il-ħobs sija. Le, ma forsi jmorru għal xi pastry, naf xi pancakes u xi. Pereżempju llum ma semmaħat pancake. Jiena kont imur, żgur. Il-majja tal-għodu. Il-pancake mbagħad ovvjament jiena li kont ħanispjegalek li l-baba ganoush isservihom jiportu on thick pancake jew xi ħaġa. Huma għandhom taġnijiet u għandhom kollu. Isma' Mar, mela allura jien nagħmluha bil-kontra mistoqsija. X'ma tridx tara fil-platt? U jien ma rrid nara li jkun hemm bajda salsettu, shakes beans. Dawn huma l-finalisti. Issa li huma ma jafux. Li jiena jogħġbuni l-affarijiet li spicy, jiġifieri hemm wieħed il-mduja. Marlo hemmhekk ta' wara
Daka, semma l-baget li ħajamilu tipot Mexican u hekk. Illi jena għabli, fimċi, sambat naraw ovvjament fil-presentation. Kemm importanti l-intafa, it-toma, it-teknika fuq il-barbecue. Ma nix għalfejn semmu għaw, semmejta inti. Nduru dawra. Taqna Dawra. Mauro, ġibt lek il-xef u għajdilna flima punt wasalt. Mela, għat namel il-pancake bil-patata u fija salzett li ġa sajjartu. Issa li jisa mashed potato diħan konet namela grilled fuq il-barbecue. Unbat fuq konet namel Tipo tara xtijek ħad għamil? Ma nafx eżatti xinu il-term. Għassi jġibna dwar tkun zakkazzi. Ġifiri. Ħazin, mandik xalfej. Mdak unbat xinu għadak? Jena mill-li smajt li inti ħat għamil smoked salmon bil-panċetta u jħed bil-panċetta u li Għakta mill-smoked salmon. Cured. Mumbat għandek il-poached egg. Poached jew fried. Ġina laħjar, xef. Għat ma melta U dil-potato petiliet. U dil-potato petiliet. U inti semmejt li ħat għamil xie pancake u koll? Steak patata. Meta tħares li, xef, hemm xi ħaġa li tista' forsi tiħpar il-fuqa? Fimni, naħseb li jidher li għandu pjan il-raġelu. Mela, Jena ħalli fidejk ħallissa għandu, użih. Tajjeb. All right, good luck. Grazie. Danieli, għarġajna ħdejk bix-xef, fiex wasalna? Mela, qed nipprepara l-affarijiet għax l-affarijiet li għaddi għattisir ma tantx għandhom żaħin. Allura tinħalli l-affarijiet għall-iktar tard, nipprepara kollox u nitfal l-affarijiet iktar tard mal-ħin. Jena mill-li smajt qabel ħat għamil il-pancake fil-bacon. Le, m'għandix pancake. Għandi Carbonara, xef. Pineapple biex inħawdek. pineapple bil-bacon, iva, ħanimlom ħani glaze. Għandi wkoll carbonara. Baguette. Fil-baguette, iva, dak għandi hemmhekk. Għandi wkoll hawnhekk ħanagħmel omlet li ħandaħħal it-salzett ukoll miegħu. Dak naħseb. U kif tħossok li sejjer sissa? Sissa kollox taħt kontroll. Baqalek 29 minuta. Ġifiri inti fil-plat ħajkollok tlet affarijiet. 3 jew 4, nista' naraw iktar mal-ħin. Għax-xef, inti tifhem illi skont kif jiġru l-affarijiet jinkludu. Int ħatejt li biex nifhem għadi. Xef, jina sa toast, għazan? Vera? Toast. Kien ġieli rajtek is-sajjer. U affarijiet zarrej, mbatt niekol nob. Rej, ġibt lek il-xef ħdejk, ħalli naraw daqxej fiex inti tajjeb, nittestjawk, tibrief jana daqxej fiex int? Mela, bħalissa nipprepara naqra il-patata max għal-bejz li fuq ħajkolli żewġ tipi ta' sausage differenti u jkolli daqsxejn gravy u mbagħad għandi s-salmon ta' cube żgħar biex ikun nista' nipplejtjah fuq il-ħoss tal-Malti mixwi jekk tirnexxi il-poached egg u s-sosal fuqha. U daqsxejn caramelized. Għandha daqsxejn gravy hemmhekk li ħajkun jiet bejn il-patata u bejn iż-żewġ tipi ta' salzett. Ġifieri qed nifhem sewwa tagħmel isu kolli l-patata hawnhekk, kolli patata hawnhekk, il-gravy daqsxejn fuqha jkolli t-salzett u l-komplement. Isu l-baħar imqalleb tajtu fiha. Jista' jkun. Kompli siemi, kompli. Jekk issemmi hekk fuq il-isem. Xef, hawnhekk da jiġi ieħor sewwa, u Ray George. Dan huwa Marlon, tnejn huma mawċin. Marlon, tispjegalu ftit x'inhu ma jagħmlu? Ija, bażikament li qed nagħmel qed nipprepara daqsxejn il-bażi ta' fuq xi ħanservi ovvjament għad nirrid il-baguette. Tagħmel wieħed Mexican u xi. Ija, eżatt. Ja, qabel ġiew. M'għandekx ċans tara Smajthom jitkellmu. Biċ-chorizo għamel daqsxejn pico di gallo, għamel di guacamole bil-roasted jalapenos, għandi kif griljaj daqsxejn il-mushrooms, għandi sausage il-petti qegħdin isiru għax ovvjament jekk ħanaffiġhom. Għandi il-bajda biex ovvjament nagħmel isha. Inti ħajkollok 3 components ġo l-plat? Tnejn ħajkolli, tnejn. Għandek il-baguette bil-Mexican, il-baguette bil-deconstructed breakfast. U semmejt xi ħaġa oħra, le? Le, ma dawk ħajkolli. Kapaċi semmejtilek din. U hawnhekk għamilt xi sauces biex
dawet chili and lime u dan liħor huwa maple syrup bis-soy sauce u daqsxejn rice vinegar. Proset. Il-bilanċ daqsxejn il-ħlewa. Proset. Tlaqna ngħidu naqra fuqhom. Thank you. U issa tista' tgħidli mingħajr ma tajjeb xi ħaġa fuq kull station, fuq kull kompetitur. Proset, mela. Nibdew b'Mauro, għax l-ewwel wieħed li doqna. Sissa kull ma kellu lest kien il-guacamole li t-tomati jew kienet tajba, kien jonqos tikka żejra melħ, imma naħseb illi qalli diġà. Jiġifieri qalli għadni ma seasonjotux 100%. Jisu jaf jagħmel. Mauro ħajamel l-smoked salmon bil-panċetta u bil-da, għadu mhux ċert li wieħed ħajpoġġi fil-platt ħajara li wieħed. Ma jagħmel sens li tagħmel żewġ options u mbagħad tiddeċidi fl-aħħar. Jekk għandu ċans żgur u mbagħad jaraw li ma u jipoġġa fuq il-plot li ma jiġi tagħmel. Skwajda idea tajba. Idea tajba ikollok 3-4 rusiet u batta tajba. Tjajt il-merijiet. Ma sieħbi li 22 sena miż-żewġ u waħda kelli. Ma waħda mill-ewwel. Meta kelli 15 sena sieħbi. Nistgħu nkomplu kelmu fuq li kellek ġibhom Ejja. Mela, ovvjament Mauro għal ħajamel xi poached egg ukoll għadu lura. Komplikat tagħmel poached egg. Mekk komplikat. Ħanilek poached egg. X'inhi t-teknika? Il-teknika hija faċli jekk tkun taf tagħmelha. Tiddawwer Tiddawwer u ġol tagħmel il-ħall. Inta dak jaf. Għax naqgħod nara l-video. Mhux għandek xejn għamel li pjaċir jiena għandek mhux għandek kilien. Mhux jadaw għandek kilien. Ejja, issa ħanadu fuq l-istation li jmiss. L-istation ta' Daniel. Ma dak Mauro, Daniel għandu kollox preparat lest biex isajjar, jiġifieri jessaċ ma stajtx induq ħafna, kull ma mela tipo ta' duksell li huwa mushrooms imqatta bil-affarijiet insomma li ma jiġisajjar għax l-ikel kollu li għandu. Jagħmlu fl-aħħar qabel servi, però li sissa li għamel oġobni, ġviri doqt il-mushrooms li għamel, kien s-season jattajjeb, ovvjament looking forward biex nduq dik il-carbonara baguette li għamel. Il-lum sellit bisken ta' posta. Sellit bismen kif ħallini. Diġuno, ja. Taf xenu, taf ġoħandi. Breakfast. Li notajtu kol minna ħata Daniel li huwa nadif ħafna, jiġifieri l-station tiegħu kienet pinna. Tħadmu, timpjegaħ. Impjegaħ żgur. Impjegaħ. Mela, però ovvjament kollha ma kienx. Jiena għadlek, bil-bidu, għandek Ray George li wkoll section tiegħu huwa quite nadifa bħal ta' Daniel, ta' Mauro mhux qed ngħidlek li kienet magħmul. Ma l-oħrajn jidhru iktar organizzat, però tittieħu wkoll in consideration illi Marlon u Mauro bdew isajru u għandhom iktar affarijiet, pereżempju, Daniel ħajamel 3 affarijiet jew 4 qal. Ray George għandu xi 2 jew 3, le 4, U se jgħoddu dak Marlon 2. Jekk inti għandu iktar items. Żgur, għax bniedem ta' iktar choice, breakfast it's all about choice. Fimx li nejbi ta' iktar choice, fimt inti meta tmurġu hotel. Għandek il-breakfast. Imma minn dawk is-slaba, different tal-cruises. Mela, Ray George kif qiegħed sejjer? Ray George kif qedtilkom huwa quite organizzat u nadif ukoll. Jaf kif ħajjippreżenta l-platt. Dak il-ħin kien qiegħed jittostja it-toast u xi mmur naħna tellifni u naħseb ħarqu naqra ħajkollu jerġa' jagħmel. Ħajkollu jerġa' jagħmlu miskin, ħajkollu jerġa' jagħmlu naħseb. L-impressjonatni f'Ray George kienet il-patata mash. Kella għamilla il-coconut u hekk u ħaġġet b'tomma vera interessanti. Tara. Illum jien naħseb ħajkolli nħallasha mill-daw tal-idejat. Mela, semma li ħajamel ukoll xi sausages u għandu xi ħadd xi ħajglazjhom b'xi gravy u b'xi glaze ta' xi ħaġa. Fl-aħħar ma mhux tinqas. Għandna lil Marlon u xek. Illi doqt Stenna, Marlon tal-guacamole Mexican. Tafx doqt il-peti tiegħu, għamel peti tal-laħam illi ma jafx jekk sajħalles jew inkella daw għalli niddipja f'dak għandu sos partikolari, impressjonani wkoll. Jiġifieri bejn wieħed u qegħdin fl-istess ilma, xef. 3 minnhom qegħdin hemmhekk qed tifhem. Ma tgħidilna minn r-raba' wieħed sewwa. 3 minnhom qegħdin. Mela aħna ħamur nafżawhom milli baqa' ftit ħin.
Ifimni kemm fadlilhom issa? Xi kwarta, 15 minutes? xi kwarta. Tajjeb. Parteċipanti baqalkom 15 il-minuta. 15 il-minuta. L-aħħar 15 il-minuta ta' wieħed minnkom. Mela aqtfu parteċipanti. Parteċipanti baqa 3 minuti. Ma neħani kol daj. Ibdew itfaw fil-platt. Titellifhomx. Tisa, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ifqu, sajru u għaddu ċabċiba l-inkom il-fuska! Ċef, wasal il-ħin tal-verdett, ilek tuħu noti mill-bidu, ġifiri ma nafx jien. Għax għabbattu jien. Għaddu jagħmel 500 words kemm il-listu. Sewa. Mela, dan, mi għanibdew. Mela aħna qed nieħdu xi ħaġa ħelwa grazzi għal Maple wara kedda bħal dik. Mauro, aħna ġejjin ħdejk. Ħanħodlok il-ġelat u ħatajdilna x'semmejt il-platt speċjali tiegħek il-breakfast tal-xef tagħna. Semmejtu salmon in blanket breakfast għaliex il-qofol tal-platt huwa s-salamun u r-repjat ukoll bil-parmahem u l-affarijiet l-oħra li hemm mas-salamun. Xef, fidejk. Mela, xef, x'namlu nduq? Kif tħoss? Inti ma għandek xi jisek furketta u Li jiena kif jaqbdaw. Parzjali, ma tħolx fiha. X'lana?
Ray George, x'għamiltilna? Mela, qed tippreżenta l-platt bl-isem The Hollandaise Special Breakfast. Sadam biex ikun għasti jintajtulu l-isem. Għanna toasted Maltese bread, b'daqsxejn smoked salmon, fried egg u Hollandaise sauce. Imbagħad għandna daqsxejn bħala base patata max imma bistina differenti għax bil-coconut milk u butir u ftit nutmeg. Imbagħad għandna żewġ tipi ta' sausages, wieħed imsajjar it-tnejn on barbecue ma wieħed jitkompla fil-gravy bil-basal u bil-gravy u daqsxejn bierbin u liħor daqsxejn milħu bżar u on barbecue u biftit żejt. Fidejk xef. X'ismu l-platt? Naf li kellek diffikultà, provajt ngħinlek imma su għadna ma sibniex. The barbecue breakfast. Għax ovvjament. Ma m'għandniex crazy bħala idejat, nkunu ċef. Nsajjar kollox fuq il-barbecue. X'għandna? Mela, bażikament għandna baguette mimli bil-carbonara sauce. U koll għandna pineapple imdawwar bil-bacon, bil-honey glaze. Kif ukoll hemm omelette bil-Cumberland sausages. Biex ndaħħal elementi tal-English breakfast, ġifieri l-elementi kollha tal-breakfast, u koll hemm paste bil-mushrooms and garlic. Fidejk Marvin. Marlon, il-platt tiegħek. Il-platt tiegħi semmejtu breakfast duo. Ir-raġuni għaliex għandi żewġ tipi ta' sort of deconstructed breakfast. L-ewwel baguette huwa toasted baguette, omelette bil-parmesan cheese, grilled mushrooms, beef sausage u sun-dried tomatoes u sauce bil-maple syrup, rice vinegar u soy sauce. U t-tieni baguette huwa daqsxejn iktar Mexican, għandi guacamole, pico de gallo, chorizo, cream cheese u sauce bil-lime and chili. Enjoy, chef. U sama xef jilħaq jaħsibha ftit, jiena minn hawn nixtieq nirringrazzja l-sponsors kollha illi jgħinuna intellaw din il-produzzjoni illi bil-mod qed tasal fit-tmiema. Lura għal Malta Barbecue League l-iktar biċċa ċitanti fejn issa kif għadnilkom fil-bidu sa din det illi wieħed
minn daw li 4 finalisti, għax huma l-finalisti tagħna, ħajjaqafaw it-tlieta l-oħra jibqgħu għaddejjin biex jagħmlu 2 rounds oħra biex naraw minnu r-rebbieħ. Chef, ħankun qed nitolbok tgħidli l-aktar platt illi jogħġbok il-lejla. Naqa diffiċli il-għaliex kien hemm 2 illi laħqu l-istess punti. Kien hemm Ray George u anka Marlon illi fil-kreattività, fil-preżentazzjoni, fl-execution u anka fit-toma ġew impar. Mela ħaqkom ċabċejpa naħseb ejja. Jirrifibni ftit, għandna 2 fl-ewwel post. Għandna 2 fl-ewwel post. Kien hemm Ray George illi fil-kreattività u fl-execution ġab 8 out of 10 u fil-presentation u fit-taste ġab 9 out of 10. All right? Mbagħad kien hemm Marlon illi fil-kreattività, fil-presentation u l-execution 8 out of 10 u fit-toma 10 out of 10. All right? So, Mela awtomatikament bħala tim sħiħ kważi tistgħu tgħidu illi ħatibqgħu għaddejjin. Grazzi ħafna Għawdex għadu b'saħħtu ħafna. Grazzi ħafna. Jonqos Daniel u Mauro. Kurzita kbira xef. Jien ħanitolbok tgħidli l-inqas platt, l-inqas breakfast illi laqtek il-lejla. L-inqas breakfast li laqatni l-lejla illi stennejt minn kif spjega l-affarijiet, stennejt l-iktar li kelli expectations kien Daniel. Għaliex il-kreattività tiegħu fil-platt kienet 6 out of 10. Meta spjega u qal li ħajamel il-baguette bil-carbonara, stennejt xi ħaġa forsi naqra ħjar, seta tkun naqra iktar mimlija, kellu naqra il-platt fuq in-naħa tal-baguette kien naqra mielaħ, però il-presentation kienet 5 out of 10, l-execution kienet 7 out of 10 u t-toma kienet 5 out of 10. Bis meta kien qed jaħdem naħseb l-iktar wieħed li kien jidher organizzat. Daniel, grazzi ħafna tal-li kont magħna. Kont kompetitur validu ħafna. Ħantuk grazzi għal Bolt Food nkun qed nagħtuk voucher ta' 20 euro biex tkun tista' tiekol u mhux issajja. Grazzi ħafna u prosit. Grazzi. Awtomatikament xef Jaddi Mauro jibqa' mat-top 3 tagħna, il-Pirrones għadhom hemmhekk u forsi tina ftit spjegazzjoni ta' kif mar il-platt tiegħu xef. Mauro kellu bħala kreattività kien 8 out of 10, il-platt kien preżentat tajjeb ukoll 8 out of 10, bħala execution ukoll 8 out of 10 u bħala toma 8 out of 10, jiġifieri kien qiegħed hemmhekk. Grazzi Mauro, u prosit. Chef, grazzi tal-li ġejt, bħas-soltu ħadna gost, tajjeb, imma jiena nammirak, għax ħiniċċajt, imma mbagħad ħinlikel ġifi naħseb l-uniku xef law li għattu noti, l-punti u kollox organizzat. Ifimni, jiena bnidem ċajtir minni u imma meta niġi għax. Memx. Jiena nispera nerġa' narak fil-finali wkoll. Tarani żgur. Se jkollhom biċċa u ġieħ ta' ras ikbar issa dawk li għaddew għaliex mhux xef wieħed imma miktarx tikkuntentaw. U l-barbecue league jerġa' imexxina b'ġiem oħra u nitilfu kompetitur ieħor bdieqa ħejt, però baqa' 3. U d-darba li jmiss jibqanna 2 biss, ġifieri jarawh. Eżatt, u dawn huma il-finalisti. U xi ħadd minnkom jekk tippruvaw fil-Facebook jew kellha fuq il-website taqtaw minn ħajkun irrebbieħ jista' jirbaħ il-barbecue moti lilna grazzi għal Heinz. Barra minn hekk għandna daw il-kxejjen hawnhekk illi qed nirkantawhom dik il-kelma u l-offerti jibdew minn 5,000 euro, nofshom daw il-flus li intom toffru se jmorru għal Grill for a Reason grazzi għal Bull Europe li jissapportjaw din l-inizjattiva li jgħinu lil dawn it-tfal ta' Ħajti illi sfortunatament wara traġedja spiċċaw mingħajr saqaf fuq rashom imma l-menu. U mingħajr skejjel. U mingħajr skejjel dik li kont se ngħid din l-organizzazzjoni
tibnilhom l-iskel biex kun jistgħu jitalmu l-iskola. Il-prezz oriġinali tagħhom huwa ta' 16,000 euro, ġifieri iktar ma jitla iktar nieħdu pjaċir għaliex 50% l-oħra ħareżilha min jirbaħ il-bid u jkun qed jażelqu propju lil min ħajtja karità f'Malta jew Għawdex. Raġuni għarri għaliex għandkom ikolkom il-ktib tar-riċetti għax anke banka l-breakfast. Għandna problema għax ikollna ndaħlu żewġ riċetti dil-ġimgħa, mhux waħda. Ija, rridu kif ħanamlu għadik. Jiswa 20 euro, 5 minnhom imorru għal-Richmond Foundation. Dak kollox minna ħatana. Inselmulkom u nistidnukom biex nagħna il-ġimgħa d-dieħla għall-episodju Jaħraq Nar. Inselmulkom.